Il-Bank Ċentrali ta' Malta rrapporta li f'April li għadda l-attività ekonomika f'pajjiżna komplet tissaħħaħ, dan kif numru ta' indikaturi jindikaw li l-andament ekonomiku qed tkun aqwa mill-medja storika. Il-qagħda pożittiva ta' pajjiżna tikkontrasta ma' dak li qed iseħħ f'pajjiżi madwarna fejn qed tkompli tikber l-inċertezza, speċjalment fid-dawl tat-tariffi li qed jiġu imposti mill-Gvern Amerikan. Is-sentiment ekonomiku lokali jirrifletti riżultati pożittivi f'diversi setturi. Fost oħrajn f'Marzu l-produzzjoni industrijali kibret brata qawwa minn dik fi frar, waqt li l-beħ mill-ħwienet ukoll żdied. Fl-industrija turistika kompli jiġi osservat andament qawwi bżieda ta' madwar 20% fuq is-sena ta' qabel. L-attività fil-qasam tal-kostruzzjoni wkoll tiebet bżieda fil-permessi approvati waqt li kien hemm aktar beħ ta' proprjetajiet residenzjali anke f'April. Fl-istess ħin l-inflazzjoni f'pajjiżna żdiedet xi ftit fix-xahar li għadda, imma dan l-aktar kien jirrifletti żieda fil-prezzijiet tal-biljetti tal-ajru x'aktar minħabba li l-għid din is-sena ġie f'April meta sena ilu kien f'Marzu. Tant ir-rata tal-qatt baqgħet baxxa ħafna, tant li b'2.8% iferm inqas mid-tbassir ta' istituzzjonijiet bħall-Kummissjoni Ewropea. Skont il-Bank Ċentrali żieda fl-impjiegi fl-ewwel xhur ta' din is-sena tidher ferm aktar b'saħħitha minn dik li kellna fl-2024.